a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U tiegħu narfu ħtijietna, nitħejjew tajjeb għall-Qudiesa qegħdin nikkonkludu dan iż-żmien liturġiku b'dawn l-aħħar ġranet qabel nerġgħu nibdew sena liturġika ġdida l-ħadd li ġej bi preparazzjoni għall-festa tal-Miliet, iż-żmien ta' l-Avvent. Ejjew għalhekk f'din il-Qudiesa nitolbu l-mulej biex jenna narfu dak li tallimna u dak li jixtieq jgħidilna minn din is-sena li qegħdin nagħlqu flimkien. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt b'mirjieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni l-anġlu l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Anqal mulej rieda tal-fidili tiegħek biex jitħejjew dejjem aħjar. Ħalli jagħmlu frott emej il-qaddisa u jkollhom dejjem il-għajnuna tat-tjieba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena, Ġwanni, rajt anġlu ieħor niżel mis-sema b'seta' kbira u l-art intliet bid-dawl tal-glorja tiegħu. U għajjad bleħen qawwi u qal: Iġġarfet Babilonja l-kbira u saret amara tad-demonji. Saret ħabs tal-ispirti mnizzibn, ħabs tat-tajr imniġġes u mibgħut kollu. Imbagħad wieħed anġelu ta' saħħa kbira refa' ġebla kbira tal-mitħna, waddaba fil-baħar u qal: Hekk b'saħħa tintrema Babilonja il-belt il-kbira u ma tinstabx iżjed. U fik ma jinstemax iżjed id-daqq tal-kitarristi u l-leħen tal-annejja, tad-daqqaqa tal-flawt u tat-trombi. Ebda mgħallem ta' ebda sena ma jinstab iżjed ġewwa fik. Fik ma tinstemax l-għana tal-mitħna. Fik aktar ma jiddix id-dawl tal-mużbieħ. L-għana tal-arus u tal-arusa fik aktar ma jinstemax. Għax il-merkanti tiegħek kienu il-kbarat tal-art u bis-seħer tiegħek
tqarqu l-ġnus kollha. Wara dan, smajt bħal leħen qawwi ta' kotra kbira fis-sema jgħidu: Alleluja! Is-salvazzjoni u l-glorja u l-qawwa ta' Alla tagħna, għax veru u ġusti huma l-ġudizzji tiegħu, għax għamel ħaqq miż-żinja l-kbira, dik li ħassret l-art biż-żina tagħha u tħallas minnha tad-demm tal-qaddejja tiegħu. U reġgħu qalu: Alleluja! Iva, id-duħħan tagħha tila għal dejjem ta' dejjem. Imbagħad qalli: Ikteb, ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Flimkien, ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Għajtu bil-ferħ lil-mulej, niskolla tal-art. Aqdu bil-ferħ lil-mulej, idħlu qudiemu bana ferriħi. Flimkien, ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tal-tieġ tal-mulej. Kunu għafu li Jahwe u Alla u ħalaqna u aħna tiegħu, aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Flimkien, ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Idħlu bana ta' ħajr mill-bibien tiegħu, bit-tifħir fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Roddulu ħajr u birku ismu. Flimkien, ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tjieba tiegħu, minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Flimkien, ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Meta imbagħad taraw lil Ġerusalemm magħluqa minn kull imkien bl-eżerċti, tkunu tafu li l-qerda tagħha tkun waslet. Ħajaħarbu imbagħad lejn il-muntanji dawk li jkunu fil-ludija u jitbedu minnha dawk li jkunu ġo nofsa, u ma jerġgħux lura fiha dawk li jkunu fir-raba, għax dawk ikunu jiem il-kastik li fihom iseħħ kull ma hemm miktub. Jaħassra lihom in-nisa li f'dawk il-jiem ikunu tqal jew ireddaw, għax hemm kbir jaqa' fuq il-pajjiż u korla fuq dan il-poplu. In-nies jaqgħu taħt il-qilla tas-sejf u jittieħdu l-sira fost il-pagani kollha. U Ġerusalemm tibqa' tintrifes taħt saqajn il-ġnus sa ma jkun għadda żmien il-ġnus. U jkun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb. Il-ġnus fuq l-art qalbhom ittaqtaq, ma jafux jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. In-nies ruhom ħirġa bil-biża' billi jobsru x'ikun ġej fuq id-dinja, għax il-qawwiet tas-smewwiet jitqalbu. Imbagħad jaraw li l-bin il-bniedem ġej fi sħaba,
qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-kelma tal-mulej. Nrod it-tifil lilek Kristu. Il-qari illi qed nisimgħu matul din il-ġimgħa huwa qari li jista' jimpressjonana. Forsi inki ġalna naħsbu u nistaqsu ħafna mistoqsijiet. Imma biex wieħed jifhem anki dan it-tmiem tas-sena liturġika, jien xtaqt naqsam magħkom illum żewġ punti, wieħed l-għalliem u l-ieħor l-istudent. X'jagħmel l-għalliem meta jiġi biex jagħlaq suġġett, topic, biex jara jekk l-istudenti fehmux sew. Jerġa' jirrevedi. Isemmi l-punti l-iktar importanti. Jara jekk il-messaġġ wasalx sew. Jara jekk il-prioritajiet mhumiex tajbin ukoll ta' li huwa l-iktar punt importanti fis-suġġett. X'jagħmel l-istudent min-naħa l-oħra meta jkun qiegħed jitgħallem ukoll kif jagħmel konklużjoni tajba li timpressjona lil min qed jaqra dak il-komponiment, l-essay, min qed jaqra dak l-assignment, min qed jaqra forsi anki t-teżi jew saħansitra anki ktieb. L-aħħar kapitlu, il-konklużjoni ta' ktieb. Li inti tkun qed tiġbor hemmhekk l-istorja kollha, it-tagħlim u l-messaġġ li tixtieq twassal. U forsi anki it-tama il-mistoqsija ta' x'imiss issa wara din l-istorja. U dan huwa l-mod kif għandna nħarsu lejn din il-ġimgħa il-liturġija dak li tippreżentalna. X'qed jimpressjona fl-istorja ta' ħajjitna? X'qiegħed jimmarka l-istorja ta' ħajjitna illi dejjem toqrob lejn il-mument ta' tluq tagħna minn din id-dinja. Dejjem toqrob lejn il-mument li aħna nħarsu lejn il-mulej u niltaqgħu miegħu wiċċ imbuċċ. Il-mulej li huwa l-aqwa imgħallem tagħna, l-imgħallem tal-istorja kollha ta' ħajjitna. U allura din hija l-mistoqsija li rridu nagħmlu f'din il-ġimgħa li qed nikkonkludu s-sena liturġika. X'tallimt jien matul din is-sena? X'inhuma l-affarijiet l-iktar importanti li ġraw? L-iktar saljenti? X'inhuma l-prijoritajiet li tallimt? Kemm fimt iżjed illi ta' din id-dinja jgħaddi u jiena rrid u msejjaħ għal ħajja ta' dejjem? Dawn huma l-mistoqsijiet illi jgħinuna nikkonkludu tajjeb aħna wkoll. Bħalma l-għalliem jikkonkludu tajjeb suġġett mal-istudenti, bħalma l-istudent jikkonkludi tajjeb anki komponiment, assignment, teżi, ktieb biex jimpressjona lil min qed jaqrah, hekk aħna rridu nirriflettu fuq il-ħajja tagħna, fuq l-istorja ta' ħajjitna, jekk aħniex verament nitgħallmu mingħand l-imgħallem tagħna. Jekk aħniex qed narfu iżjed il-Ġesu Kristu bħala persuna li tħobbna, li tħenna lina, li taħfrilna. Li fl-aħħar mill-aħħar kif spiċċa il-Vanġelu tal-lum. Imbagħad jaraw li l-bniedem ġej fi sħaba, it-tieni miġja tiegħu, qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, meta nibdew nħossu li wasal l-konklużjoni, meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom, ma qatalniex qalbna, qawwu qalbkom. U erfgħu raskom biċkom il-fuq, erfgħu raskom, għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Ejjew għalhekk inkomplu nitolbu kif tippreżentalna l-liturġija din il-ġimgħa biex nagħmlu konklużjoni tajba tas-sena liturġika u nistaqsu verament lilna nfusna jekk matul din is-sena liturġika sirniex nafu iżjed lil Ġesu u tallimniex iżjed dak li rid jallimna hu
ikun infaħħar Ġesu Kristu. dejjem ikun infaħħar. Ejjew flimkien issa nresqu t-talbiet tagħna minn kull biża' li jista' jkollna u jkollha l-Knisja li tiġġedded u dejjem titnaddaf ħalli tgħix b'mod sempliċi l-Evanġelju ngħidu flimkien eħlisna nitolbuk mulej. Eħlisna nitolbuk mulej. Minn kull firda ideoloġika u politika li toħloq il-vjolenza fost il-popli ngħidulek eħlisna. Eħlisna nitolbuk mulej. Mill-ebbusija tal-qalb li tingħala għal ħtiġijiet ta' ħutna l-aktar fil-bżonn. Eħlisna nitolbuk mulej. Min kull ma jista' jweġġa lill-komunità nisranija u jfixkel id-dialogu u l-fiduċja bejn l-aħwa. Eħlisna nitolbuk mulej. O Alla, bidu u tmiem ta' kollox, għenna nifmu l-pjan tiegħek ta' salvazzjoni u nikkollaboraw b'ġenerożità sabiex il-bnedmin kollha jarfu lil dak li inti bat, Ġesu Kristu Sidna. Amen. Tolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jinqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti qaddisa li inti ridna nikkonsagraw lill-ismek u għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti noġbu lit-tjieba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax int fit-tjieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħniena tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqmuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jifaħruk is-smewiet, mas-serafini u mal-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima flimkien intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej, fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħaj il-ħobs, rat il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan,
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ aw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk u għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għall missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw l-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejja. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. O Alla li tista' kollox, inti timlina bil-ferħ, bis-sem li tagħtina fil-ħwejjeġ qaddisa tiegħek. Għamel nitolbuk li aħna qatt ma ninfirdu minnek bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku il-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fondazzjoni SEP hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEP, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum sta napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEP u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolm li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEP qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna,
ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqades ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum waħfrilna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna li kismajt talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqades ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum u waħfrilna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana.
Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un-birek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un-birek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna. Ħarisna min-nar tal-infern hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum u għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum u għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina b'dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa un birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija
Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum u ħafrilna tnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja l-ewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni u għal-bżonnijiet tal-Papa,
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم واغفر لنا ذنوبنا بحال نغفر المنوحات علينا لا تدخلنيش في تجريب إذ خلصنا من الداني آمين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا طلب علينا متنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كم البدو إسا وديم ويبقى الديم تديم آمين. Għal-erwieħ tal-Purkatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. الدول تديم يدف لهم Jistrieħu huma fil-paċi. آمين. Litanija. Mulej ħniena. مولاي هنينا Kristu ħniena. كريستو هنينا Mulej ħniena. مولاي هنينا Kristu ismana. كريستو اسمانا Kristu il-qatt tal-btana. كريستو القتال بتاعنا Missier Etern Alla. حنا لينا Ibn Alla li fdejt id-dinja. حنا لينا Spiritu Qaddis Alla. حنا لينا Trinità Qaddisa Alla wieħed. حنا لينا Imqazza Marija. اطلب علينا Imqazza Alla. اطلب علينا Imqazza xebba ta' xbejbiet. اطلب علينا Om ta' Kristu. اطلب علينا Om il-Knisja. اطلب علينا Om tal-ħniena. اطلب علينا Om tal-grazzja ta' Alla. اطلب علينا Om muxebba. اطلب علينا Om it-tama. اطلب علينا Om li żjed safja. اطلب علينا Om li żjed nadifa. اطلب علينا Om bla teba. اطلب علينا Om li tisħoq l-imħabba. اطلب علينا Om tal-aġeb. اطلب علينا Om tal-parir it-tajjeb. اطلب علينا Om ta' min ħalaqna. اطلب علينا Om ta' min salvana. اطلب علينا Xebba kollok għaqal. اطلب علينا Xebba li tisħoq kull qima. اطلب علينا Xebba li tisħoq kull foħrija. اطلب علينا Xebba kollok seta. اطلب علينا Xebba kollok ħniena. اطلب علينا Xebba dejjem marbuta ma' Alla. اطلب علينا Mera tal-qdusija. اطلب علينا Tron tal-erf. اطلب علينا Bidu tal-ferħ tagħna. اطلب علينا Amara tal-Ispirtu Santu. اطلب علينا Amara ta' kull grazzja. اطلب علينا Amara ta' kull tjib. اطلب علينا Warda mistika. اطلب علينا Torri ta' David. اطلب علينا Torri tal-Avorju. اطلب علينا Dar tad-deb. اطلب علينا Arka tar-rab tal-ġdida. اطلب علينا Bib tas-sema. اطلب علينا Kewba ta' filgħodu. اطلب علينا Saħħa tal-morda. اطلب علينا Ken tal-midinbin. اطلب علينا Faraġġ tal-migranti. اطلب علينا Faraġġ tal-imniktin. اطلب علينا Għajnuna tal-insara. اطلب علينا Sultana tal-anġli. اطلب علينا Sultana tal-patriarki. اطلب علينا Sultana tal-profeti. اطلب علينا Sultana tal-apostli. اطلب علينا Sultana tal-martri. اطلب علينا Sultana tal-konfessuri. اطلب علينا Sultana tal-verġni. اطلب علينا Sultana tal-qaddisin kollha. اطلب علينا Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. اطلب علينا Sultana mtella s-sema. اطلب علينا Sultana tar-Rużarju Mqaddes. اطلب علينا Sultana tal-familja. اطلب علينا Sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. اغفر لنا نطلبوا مولاي Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوا مولاي Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. حنا لينا Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li l-naqaddija tijak muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mmexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe,
Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adiodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U għalli li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġusepp arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.